jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. In-newtralità, l-ambjent, il-kultura, l-kwalità tal-ħajja u s-saħħa sesswali. Dawn kienu t-temi prinċipali li ġew diskussi waqt attività organizzata mill-Partit Laburista fost il-komunitajiet fejn din id-darba kien imiss li tkun maż-żgħażagħ. Din l-attività kienet unika għal fatt li kienu żgħażagħ stess li ddettaw is-suġġetti ta' din il-laqgħa fejn semmaw leħinhom u qasmu l-aspirazzjonijiet tagħhom dwar Malta. Fil-fatt iż-żgħażagħ qasmu flimkien ħsibijiet u idejat liberi dwar diversi suġġetti li jiltaqgħu magħhom fil-ħajja ta' kuljum. Fost dawk li attendew għal din l-attività kien hemm iż-żagħżugħ Gabriel Xiberras li kien tal-ewwel li qasam l-idejat tiegħu. L-attivizmu huwa kunċett kruċjali għalina żgħażagħ u proplu jiena għażilt li nħaddan dawn il-prinċipji li ħaddan il-Partit Laburista għaliex jiena favur iż-żgħir, favur il-fqir, favur il-batut. U jekk wieħed jagħti ħarsa lejn anke l-aspett leġislattiv kif dejjem promulgat il-liġijiet kif ukoll l-aspett soċjali, dan il-partit dejjem ħaddan dawn il-valuri. Dan l-istazzjon ħa reazzjoni ta' wħud miż-żgħażagħ li tkellmu waqt din l-attività. L-iktar punt li laqatni huwa il-sens ta' diskussjoni fejn għajjimna punti importanti ħafna li il-poplu ħafna drabi jiddeja jespremihom għax jibża li s-soċjetà ħadd kontri. Hawnhekk kien hawn ukoll il-Prim Ministru magħna fejn vera ħadd gost li qasam anke l-ħsibijiet tiegħu fuq is-saħħa sesswali, l-ambjent ta' madwarna mingħajr ma kien hemm xi tip ta' ċensura u iddiskrivejna verament l-opinjonijiet tagħna u laqgħahom bidejh miftuħin. Jiena bħala attivist ukoll stajt kont hawnhekk, samt opinjonijiet tiegħi, tkellimt b'mod miftuħ anki dwar l-idejat tiegħi mingħajr ma ġejt iġġudikat, mingħajr nies li antagonizzawni. Kien hemm kważi ngħid vibe pożittiv fejn kulħadd jitkellem u jħossu liberu jgħid dak li jħoss. Fl-intervent tiegħu il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela stqarr l-importanza li f'pajjiżna kulħadd iħossu liberu biex jaqsam l-idejat tiegħu mingħajr il-biża' li jiġi preġudikat. Il-Prim Ministru qal li dawn il-ħsibijiet imresqa anke minn kandidati prospettivi biex jirrappreżentaw il-Kunsilli Lokali ikomplu juru l-importanza li pajjiżna m'għandux jibża' mill-bidla.